It-taħwit tal-Partit Nazzjonalista brabta ma' suppost viżjoni ekonomika li ppreżenta fuq slides f'PowerPoint presentation flok il-pre-budget document baqa' jippersisti. Wara li f'konferenza tal-aħbarijiet id-deputat tal-Partit Nazzjonalista responsabbli mill-ekonomija u l-finanzi inqabdu ma jafux il-fatti bażiċi, il-konfużjoni baqgħet ma qatetx. Fil-fatt Ivan Bartolov dik il-konferenza tal-aħbarijiet spiċċa jfittex il-PowerPoint presentation bl-slides. Qed infittex il-presentation għax ma ġibtix miegħi. Ftit sigħat wara kien hemm is-seduta parlamentari u One News reħila lejn parlament sabiex jiffaċilita x-xogħol ta' Ivan Bartolo u jippreżentalu l-PowerPoint presentation tal-partit tiegħu stess. Dan sabiex ikun jista' jindikalna kemm tkun qed tikber l-ekonomija sena d-dieħla skont il-Partit Nazzjonalista. Madankollu Ivan Bartolo spiċċa għalinna li din iċ-ċifra lanqas biss kienet fl-slides li ħareġ il-partit tiegħu. Onorevoli, nsellimlek. Mill-ġdid, għandi il-PowerPoint li kont qed tfittex dal-għodu, forsi tkun tista' tgħidli ċifra. Mhux hawn taħt. Għaliex mhux hawn? Għax mhux fuq dik qiegħda ħija mela ħanet. Ma l-poplu m'għadux ikun jaf. Din l-istess attitudni ġiet riflessa propju fit-tweġiba tal-kap nazzjonalista Bernard Grech e kif staqsejnieh din l-istess mistoqsija. Din kienet ir-risposta li tagħna. U għaldaqstant mhux ħanagħmel bħal Robert Abela illi jgħid li ħadd iżdied l-ekonomija